Binja b'faċċata kbira li tħares għal fuq il-port il-kbir u li tinsab taħt l-għolja tal-Kurċifiss fil-Furjana, ftit passi bot mit-terminal tal-passiġġieri tal-cruise liners u qrib il-belt, bħalissa tinsab taħt għajnejn diversi li qegħdin jistudjaw proposti li se jippreżentaw f'sejħa mill-kumpanija Valletta Cruise Port. Il-kap eżekuttiv Stephen Xwiereb qal li minn din is-sejħa irid jintgħażel operatur li jirrestawra il-binja, jiżviluppa l-idea li jippreżenta u jopera il-post għal numru ta' snin. Spjega li la darba lesta irid jikkumplimenta l-proġett tal-Valletta Waterfront waqt li jagħti ħajja lil din iż-żona tal-port il-kbir. Kif sa jkompli servi biex nattiraw aktar nies lejn dan il-proġett dal-ġojel li għandna wisfel. Aħna l-Powerhouse kienet tkun iktar faċli għalina kieku samnija small units u krejnija lill-operaturi differenti, però ħassejna li l-binja tirrikjedi li jkollha ċertu il-valur storiku tagħha għandha tinżamm fl-intir tagħha. Għalhekk aħna qed nixtiequ nsibu operatur li jħodha f'idejh u joħroġ b'idejat, qed iħallu l-idejat open kemm jista' jkun, u mbagħad wieħed jevaljuha skont x'ikollna f'idejna. Bi-storja li tmur lura għas-seklu 17, ġewwa tal-binja huwa karatterizzat minn spazji kbar li ilhom mitluqa mit-tieni parti tas-seklu l-ieħor. Hawnhekk laqa l-ewwel impjant għal ġenerazzjoni tal-elettriku f'Malta. Kienet magħrufa bħala il-Power Station ċentrali li bdiet taħdem fl-1894 permezz ta' 4 units li bejniethom kienu jiġġeneraw 350 kilowatt. Bejn l-1904 u l-1915 żdiet aktar tagħmir mal-impjant eżistenti biex jilqa' għad-domanda li bil-mod il-mod bdiet tikber. Fi żvilupp ieħor fl-istess żona, il-kap eżekuttiv tal-Valletta Cruise Port qal li sa nofs dan ix-xahar għandha toħroġ sejħa l-offerti biex spazju f'nofs l-imħażen ta' Pinto li twaqqaf il-gwerra u baqa' battal jinbidel f'parkeġġ fuq qatt ta' solari.